Jiena jisimni Matthew u għandi 7 snin. Din is-sena kont ftit imqareb imma bravu. Nieħu gost kieku ġibli xi rigal taħt is-siġra tal-miliet bħal ktieb. Din hija waħda mill-mijiet ta' ittri li ġew impustati minn tfal Maltin indirizzati lil Santa Claus u li fiha kitbu x-xewqa tar-rigal li jkunu jixtiequ jaqilgħu fil-miliet. Dan bit-tama li fil-lejl tal-miliet jorqdu brashom mistrieħa u bit-tama li Santa Claus iwasslhom ir-rigal taħt is-siġra tal-miliet. Kmieni 3 filgħodu One News żar l-uffiċċju ewlieni tal-Malta Post biex jara x'kitbu tfal Maltin u x'kienu x-xewqat tagħhom. Fost il-mijiet ta' qetri mibgħuta mit-tfal Maltin stajna nosservaw il-kreattività ta' bosta minnhom. Ħafna kitbulu li tul is-sena għadu bil-għaqar id-daru l-iskola waqt li oħrajn bl-akbar innoċenza qalulu li ġieli ma bdewx il-ġenituri tagħhom, iżda tawh il-kelma li jekk jibatilhom ir-rigal is-sena d-dieħla jagħmlu l-almu tagħhom biex jobduhom. Fit-tri mibgħuta lil Santa Claus tispikka wkoll il-kreattività ta' bosta tfal. Ħafna pinġewlu r-rigalli jixtiequ waqt li oħrajn talbuh li jżomm laqda fil-familja tagħhom. Kelliem mal-kumpanija Malta Post qal li f'dan iż-żmien tas-sena l-uffiċċju postali jżid bil-kbir l-attività tagħhom b'diversi jittri u pakketti. Qal li ma dawn jiżdiedu wkoll l-ittri ta' tfal Maltin lil Santa Claus. Serraħ ras it-tfal li għalkemm ħafna drabi jkunu mingħajr indirizz u bolla iżommuhom kollha u ftit jiem qabel il-miliet jibgħatuhom Lapland il-Finlandja u jirċevihom Santa Claus. Il-proċess huwa kemm xejn differenti minn dak ta' ittra normali. Fil-waqt li għal-ittra normali li ġiet impostata sas-7 ta' filgħaxija aħna nesiġu li l-għada tkun imqasma jew il-bqija qiegħda fuq ajruplan sejra barra minn Malta, ma dawn l-ittri naħdmu daqsxejn differenti. L-ewwel nett ma nagħtux każ il-valur tal-bolla jew jekk hemmx bolla l-ewwel nett. La darba tkun indirizzata lil Father Christmas aħna nesiġu li din titlaq. Però li nagħmlu dawn inġemmawhom kollha u naraw li jaslu fil-ħin qabel il-miliet għand Father Christmas Lapland. Matul ix-xahar ta' Diċembru ix-xieħ tal-miliet jaslulu eluf kbar ta' ettri kuljum, tant li s-sena li għaddiet irċieva aktar minn 1,000,000 ittra.